Fl-aħħar xhur sar progress sostanzjali u ntlaħqu miri importanti fit-twettieq tal-proġett tal-pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija. Il-project leader Aleksandra Meli spjegat ma' One News li matul is-sena d-dieħla se jibdew l-istudji ambjentali biex bekk ikunu jistgħu isiru l-istudji tekniċi kollha neċessarji tad-diżinn tal-infrastruttura. Ottubru li għadda ħraġna l-ewwel sieħa tal-offerti li nħarġet kienet biex nagħżlu konsulenti u esperti biex jassistuna fl-istudju kollha li jridu nagħmlu matul is-sentejn tliet-snin li ġejjin, li bażikament jinkludu survey tal-qiegħ tal-baħar, l-istudji ambjentali kollha li jinkludu wkoll l-EIAs kemm ġo Malta kif ukoll ġewwa l-Italja, kif ukoll l-istudji tekniċi dettaljati. Dawn is-sejħiet se jkunu segwiti minn oħrajn biex pajjiżna ikun pass eqreb li jinbena dan il-pipeline. Il-ġranet li ġejjin ħanoħorġu t-tielet sejħa l-offerti li ħadd tkun tirrigwardja l-studji finanzjarji u ekonomiċi tal-proġett. Dan jagħmilha possibbli biex imbagħad inkunu nistgħu napplikaw għal fondi Ewropej biex jinbena l-infrastruttura kollha li jkun hemm bżonn għall-pipeline. Dawn il-fażijiet kienu possibbli wara taħdidiet f'Palermo li waslu biex ġie ffirmat ftehim ta' kollaborazzjoni bejn il-Gvern Malti u r-Reġjun ta' Sqallija bilan li jiġi ffaċilitat il-proċess tal-permessi fl-Italja. Sar ukoll qbil ġenerali fuq ir-rotta tal-pipeline li ġiet identifikata mill-istudji li twettqu f'dawn l-aħħar xhur. Id-diżinn bażiku tal-pipeline u terminal stations f'Dellimara u f'Ġela fi Sqallija huwa konkluż. Il-pipeline se jkun twil madwar 160 km u se jitqiegħed f'fond ta' 160 metru. Is-sena li għaddiet saru wkoll studji ġeoloġiċi preliminari tal-blat f'Dellimara biex tiġi stabbilita l-possibbiltà li l-pipeline jgħaddi minn taħt l-art. Informazzjoni u rapporti li waslu biex fis-sajf li għadda beda formalment il-proċess tal-permessi f'Malta u fl-Italja. Il-proġett ġie identifikat bħala wieħed ta' interess komuni mill-Unjoni Ewropea u għalhekk il-Gvern seta' japplika għal fondi Ewropej. L-istudji huma stmati li ammontaw għal 8 miljun euro. Studji li la darba jiġu konklużi se jwasslu għal fażi oħra. La darba jitlesta l-pipeline tal-gass, it-tanker tal-LNG ikun jista' jitlaq mill-port ta' Marsa Xlokk. Bil-proġett għandu jitlesta sal-2024.